Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ġiet estiża €1,000,000 l-iskema ta' assistenza fuq spejjeż addizzjonali relatati max-xiri tal-fjuwil mis-sajjieda. Din l-iskema hija applikabbli għal sidien ta' bastimenti liċenzjati bħala sajjieda full-time u huma rreġistrati mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Din l-iskema hija mirata biex tindirizza l-isfidi li bħalissa jaffaċċja s-settur tas-sajd minħabba l-inflazzjoni tal-prezzijiet tal-fjuwil. Sajjieda li applikaw għall-ewwel sejħa ta' din l-iskema ser ikunu qed jiġu notifikati li l-applikazzjoni tagħhom ser tiġi estiża. B'hekk is-sajjieda kollha reġistrati fuq bażi full-time mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura ser ikunu jistgħu jibbenefikaw minn għotja ta' 64 ċenteżmu fuq kull litru ta' fjuwil li jinxtaraw jintuża fuq il-bastimenti. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li l-mira tal-Gvern Malti hija li kontinwament jisma' u jara x'inhuma l-bżonnijiet tan-nies fi żmien ta' sfida. U għalhekk din l-iskema ser tindirizza dawn id-diffikultajiet billi finanzjarjament jitnaqsu l-ispejjeż addizzjonali tal-operat tal-bastimenti tas-sajjieda. Il-problemi li għaddejjin fl-Ewropa għandek il-pandemija da kemm spiċċat, għandek il-gwerra fl-Ukranja, kif ukoll għandek problemi oħra bħal climate change. Din l-għajnuna hija importanti għas-sejjieda tagħna, għaliex hija importanti għax is-sejjied mhux biss irid jeżisti, imma jrid jgħix u l-familja tiegħu. U naħseb li b'dan il-mod il-Gvern qed jagħti prova oħra kemm huma s-sejjieda tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd saħqet li għal darb'oħra il-Gvern ser ikun tarka s-sajjieda Maltin u Għawċin kollha. Din l-għajnuna hija kruċjali għas-sajjieda Maltin u Għawċin għax nkunu qegħdin intaffu minn ħafna spejjeż li s-sajjieda qed ikollhom jaffaċċjaw sabiex ikunu jistgħu joperaw il-bastimenti tagħhom. Barra minn hekk din l-għajnuna se sservi wkoll biex il-prodotti tal-ħut li jaqbdu dawn is-sajjieda jkollhom prezzijiet stabbli u bekk il-konsumatur kien jista' jaċċessa ħut li jkun jista' jaffordjah. Il-perjodu ta' applikazzjoni tas-sajjieda ser ikun miftuħa bejn il-15 ta' Frar u 3 ta' Marzu.